Ix-xahar li għadda n-numru ta' nies jirreġistraw għax-xogħol kien taħt l-1000 persuna. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wrew li f'April dawk jirreġistraw għax-xogħol kienu biss 966 persuna. Skont dawn iċ-ċifri meta mqabbel ma' xahar qabel jiġifieri Marzu, ir-rata tal-qatt niżlet bi kważi 50 persuna. F'April li għadda 70% ta' dawk jirreġistraw kienu rġiel. Minn ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li f'April il-persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'14 fuq sena qabel. B'kollox f'April kien hemm 233 persuna b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol. Din ir-rata ta' qatt fost l-inqas qatt irreġistrati fl-istorja ta' pajjiżna ġiet waqt żmien ta' kriżi internazzjonali bla preċedent ikkaġunata mill-gwerra fl-Ukrajna. Dan filwaqt li l-ġimgħa l-oħra fit-tbassir ekonomiku għar-rebbija, il-Kummissjoni Ewropea bassret li r-rata tal-qatt f'pajjiżna se tibqa' waħda baxxa waqt li l-impjiegi f'pajjiżna se jkomplu jiżdiedu.